Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jifhem għaliex diversi proposti li ressaq u li huma antisi biex isaħħu lill-Kunsilli Lokali għadhom ma ġewx konsidrati mill-Gvern fir-riforma għall-Kunsilli Lokali. Dan ħareġ waqt laqgħa ta' konsultazzjoni dwar ir-riforma tal-Kunsilli Lokali u li għalija fisem il-Partit Nazzjonalista attendew il-kelliem tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar li kien akkumpanjat ukoll minn Charles Bonello bħala direttur responsabbli mill-Kunsilli Lokali u Samba Lazzopardi, President tar-Reġjun ta' Għawdex. Fil-preżenza tal-Ministru Owen Bonici u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis fost oħrajn, Robert Kutajjar elenka uħud minn fost 80 proposta li saru mill-Oppożizzjoni u li huma mniżla f'dokumenti li tħejja apposta. Fost il-proposti mixtieqa mill-Partit Nazzjonalista hemm li r-reġjuni ma jintużawx biex titnaqqas il-ħidma tal-Kunsilli Lokali kif ukoll li jsir studju dwar l-impatt soċjali qabel tittieħed xi deċiżjoni li taffettwa l-lokalitajiet. Proposti oħra jinkludu aktar responsabiltajiet lis-sindki li ma jitneħħewx il-poteri tal-Kunsilli Lokali fost oħrajn dwar li ma toroq fil-lokalitajiet għandhom isiru, żieda tal-pulizija fil-komunità kif ukoll il-ħarsien tal-annimali anke fuq livell ta' Kunsilli Lokali. Robert Kutajjar qal ukoll li l-Oppożizzjoni ma tistax tifhem għala proposti bħal pereżempju li parti mill-VAT mill-entitajiet kummerċjali fil-lokalitajiet jew mit-taxxa ta' kull lejl li jħallsu t-turisti m'għandix tibqa' għand il-Kunsilli Lokali biex il-flus jintużaw għal ġid tal-lokalitajiet rispettivi.